Lawrence ħajdinna, ħajrakkonta kemm ilu magħna kif il-mulej x'għamel miegħu il-mulej. Mela, ħanilqgħu l-udjenza ta' YouTube u Facebook malajr, ready? Mal-5, 5, 4, 3, 2. Hallelujah! Gloria lilek mulej! Nilqawkom eżis aħwa, hallelujah, hallelujah. Il-lejla għanna mistieden speċjali u għawet mill-luliet ta' din id-dar u għawet mill-luliet spirituali tiegħi tal-mara tiegħi u barka f'din id-dar. Ma qabel ma jitkellemu ħan nisimaw testimonjanza minn waħda mill-oħt ukoll u li ta' din id-dar, waħda mill-Ministri Djakni, Tanja. Testimonjanza x'għamel miegħek il-mulej dan l-aħħar. Niftakar kien xi 3 weeks ilu kien il-Ħadd. Sewwa. U qabel ma bdejna service inti jettirna biex nagħnqu lill-aħwa u vera kienet atmosfera vera sabiħa b'qajt insemmija. Vera kienet. U l-mulej vera rieda għax anke t-testimonjanza dakinhar stess kelli fejqan. Imma Min xiex? Minu ġieħ Minnu ġieħ kelli frasek? kien ilu f'xar. Ilek xar juġak. Kien vera irritanti u vera uġieħek. Kien naqa uġieħ stramp, mux tejt spalti per eżempju, bis kien għedetini. Skomdu? ħafna. Imma dik il-ġurnata tant għamlet impatt f'ħajti. Fimtax, kenna ċans nanqu lil-kulħadd. Il-kulħadd. Gloria. Imma kienet vera kien tinżilt maħna. Amen, sabi, amen. U insomma wara li għaddejna ġveri naqna l-kulħat u għek, ħassejta minna l-tqarbina u ħassejt li l-lum se dirċivi il-fejqan. Grazzi u gloria l-mulej dejjem. U vera, u niftakar ftit ġranet wara jisu 4-5 tijiem kien se jgħadetlu li jena ħallejt emmek fuq l-artal. Amen. Mus se tgħid li mod ieħor. Amen. Grazzi Ġesu. Amen. God bless. Hallelujah. Għadu ġabċiba lil-ġesu għadar boħra u nirringrazzaw il-mulej għal dan il-brother Lawrence. Fidejk, Aziz. Grazzi ġesu. Nirringrazzja l-Alla l-ewwel u l-missier u l-om spirituali ta' din id-dar li għafdawni biex naqsam ma'kom din it-testimonjanza li dan il-messaġġ semmejtu hekk. Pratikament l-isem ġi id-downloadjat. U dawwar id-direzzjoni tiegħek. Jiena ntqajt mal-mulej meta kelli 13 sena. U din ġrat hekk. Kien hemm waħda mara li ġiet tgħid lill-ommi qaltilha biex nibdew nattendu grupp ta' talb. U ommi ġiet tgħid lili u jiena tilha le. Dik il-ġurnata stess li kien se jsir dan il-grupp ta' talb, din il-marra li ġiet intaqgħet m'ommi u qaltilha kellimtu t-tifel u qaltilha iwa, qaltilha ma t-tifel qalli le. Qaltilha hija waħdek. Niftakar kien eżatt it-3 ta' Jannar ta' 1993. Fis-6 u nofs ta' filgħaxija fejn jien kont tiela biex norqod u id-dar kellna 14 tarġa. Meta wasalt fin-nofs is-7 waħda smajt leħen audible fejn għajjat li bismi dak il-ħin ksaħt. Qed ngħid dan il għaliex ħanibbekja bil-kelma tal-Alla. Kien hemm żagħżugħ li kien għadu żgħir li wkoll kellu din l-esperjenza jismu Samuel. Meta mort dan il-grupp ta' talb il għaliex
Dak il-ħin l-audible smajtu Lawrence, ejja, jekk ma joġbokx, tiġix aktar. Meta morda l-grupp ta' talb u poġġejt bil-qeda wara sezzjoni ta' tifħir u ta' adorazzjoni, il-kelma kienet is-sejħa ta' Samuel. Fejn waqt li kont qed nitlob ukoll il-mulej sejjaħlu għal 3 darbiet. It-tielet ġurnata tax-xahar għal 3 darbiet. Samuel, Samuel. U llum il-mulej qed isejjaħ lilek li qed tismani hawnhekk ġo din il-Knisja, lilek li qed tismani live kemm fuq Facebook kif ukoll fuq YouTube. U qed jgħidlek ejja, ejjew għan Ġesu. Ejjew għan Ġesu. U din it-testimonjanza ħanaqsama f'erba' fażi. Għaliex f'dik l-istess ġimgħa persuna oħra li ma kellix x'taqsam xejn ma dak li ġrat fit-3 ta' Jannar, ċemplet id-dar u l-lom għaltila għad fadalli 2 postijiet biex jintela il-van biex immorru laqa ta' talb ta' fejqan. U għammi ġittajt li u għatila it's not a big deal li mmorru l-ġimgħa, morna 3 immorru l-ġimgħa. Pero din id-darba ħadd il-kelma tal-Alla miegħi. Fejn xintħalna biex nibdew nitolbu, kien hemm xi nies bdew jgħidu ara dak hu li ħajmexxi dan is-servizz. U dak il-ħin jiena provajt nara min kien dal-persuna li ħajmexxi dan is-servizz. Immedjatament l-istess audible li smajt id-dar, smajtu hemmhekk. Tħares lejn il-bniedem. U llum il-mulej qed jgħidlek l-istess kelma. Tħares lejja li jien qiegħed hawn fuq. Ħares lejh. Ħares lejh. Għax jiena qiegħed hawn illum biex nagħti glorja lilu. Il-glorja hija kollha tiegħu l-aħwa. Il-glorja Alla ma jaqsam ma' ħadd. Alla qasam lill-ibnu magħna. Imma l-glorja tiegħu ma jaqsam ma' ħadd. U dak il-ħin kien hemm viżjoni oħra. Kelli viżjoni oħra għaliex Alla iva juża dawn l-affarijiet. Juża dawn l-affarijiet u qed ngħid li jiena smajt audible għaliex l-Iskrittura stess tgħidilna li n-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Illum inti naġa jew moża. Qarbel lilek innifsek. Waqt li qed tisma' tad-diskors warrab lili minn nofs jiena qiegħed hawn qed ngħidilkom ġaż biex nagħti glorja lil Alla. U meta rajt din il-viżjoni, it's a bright light. U bdejt ngħidlu mulej dan int għax hemmhekk li toqgħod attent. Għax ukoll l-anġlu tad-dawl jista' jittrasforma lilu nnifsu biex iqarraq. Imma il-mulej tani kelma minn Ġwanni 14 vers 21 u nistidinkom iftħu l-Iskrittura u sibu Ġwanni 14 21 fejn ħanaqrawha flimkien.
Ġwanni 14:21 fejn jgħid min ħobbni iħares il-kmandamenti tiegħi. Dak hu li jħobbni u min ħobbni wkoll ikun maħbub minn missieri. U jiena wkoll li nħobbu u nuri lili nnifsi lilu. Nuri lili nnifsi lilu kibret. Għaliex dik kienet, jekk li kieku dik ma permettix l-Ispirtu tal-Alla li tikber, hemmhekk kont niddubita. U kont nibqa' niddubita, u kont nibqa' ngħid isma' dan minu, dan x'qed jiġri, dan kif għax inti se timmaġina ta' 13-il sena. Il-mulej kont diġà bdejt kont naqdih qabel kont naqdih kif naf. Imma l-inkontru ma' Ġesu Kristu reali, l-esperjenza mhux li naf fuqu imma li naf lilu. Hemm differenza kbira. Hemm differenza kbira meta inti tkun taf lil persuna, lilkom nafkom, nista' ngħid nafkom, iva. Imma jien ma nafx fuqkom, in-nies li forsi qed jarawna live jista' jkun naf fuqu l-persuna. Imma meta inti jkollok esperjenza reali ta' Ġesu Kristu f'ħajtek, awtomatikament tibda tkun blessing għal ħadd ieħor, mhux biex tidher int, jidher dejjem hu. U ħanajdilkom li wara dan kollu għaddejt 15-il sena nimxi mal-mulej. U f'dawn il-15-il sena kif jgħid Mark 16, ħanerġa' nikkwota l-Iskrittura, morru fid-dinja kollha, xandru l-Vanġelu. Fismi tkeċċu xjaten u rajthom. Tqajmu l-mejtin u rajthom. Għaliex l-Ispirtu tal-Alla f'dawk il-15-il sena kien jibatni dak iż-żmien kien St. Luke's. U kont apart li kont naħdem hemmhekk diġà wara ftit, all right? Għax inti ovvjament bdejt minn 13 u mbagħad bqajt titlaw. L-ewwel xogħol li kelli kien l-isptar, ovvjament. U hemmhekk għadni. Imma Alla kien jibatni fil-break kont immur l-ITU. Kont nitlob mal-pazjenti. Il-pazjenti jtellgħuhom fis-swali. L-ITU huma dawk il-pazjenti li kienu qegħdin jgħixu bil-magni. Imma Ġesu għalinna tqedu jdejkom fuq il-morda u dawn ifiequ. Mhux għax jien, mhux għax kont nagħmelhom jien, imma x'kien jagħmelhom hu. Riċenti wkoll ħansemmi esperjenza dal-waqt. U hawnhekk kien hawn Brother Dominic kien qiegħed miegħi wkoll. Imma ħanaddi għalija dal-waqt. Fsalt minnhom ġara xi ħaġa f'ħajti għalkemm dak il-passaġġ dik kienet xelet, dak il-passaġġ kompla billi tħallux qalbkom titħawwat, emnu fija, tajjeb jibqa' dej, all right, huwa ta' inkoraġġament. Kien hemm momenti f'ħajti fejn jien ma bqajtx niffoka fuq Ġesu. U hemmhekk sar iżball għaliex bdejt naħseb li daw in-nies li kienu jkunu miegħi setgħu jagħmlu xi ħaġa għax semmek kelli revelazzjoni, ma kellix revelazzjoni li Alla qed juża xi ħadd bħalma Alla qed juża lili. Ġrat xi ħaġa f'ħajti li batitni lura.
u tlaqt mid-dar tal-missier. Tlaqt. U għamilt 10 snin. U f'daw l-10 snin hawn nies hawnhekk jistgħu jiġdu ta' dak li jiena ħanajt. Għamilt 10 snin kont nixrob, kont nisker, ma kien jinteressani minn xejn, jekk inweġġa lil dak li jkun ma jinteressanix. Iktar kien moħħni fl-affarijiet tradizzjonali, il-festa waħda minnhom, għalija kien ikun il-break. Għalija kien ikun il-break. Anka meta ma tlaqx, aħseb wara meta tlaqt. Li kelli għal-idejja, li kien jiġi għal-idejja, kollu għamiltu. Kollu. Noħroġ indum barra, nisker, nitkellem baxx, il-għaliex l-Ispirtu tal-Alla kont nikkittu u għatlu inti jibqa' fil-ġemp. U l-Ispirtu Santu l-aħwa huwa Spiritu ġentili. L-Ispirtu Santu jekk inti tgħidlu ejja ħajjiġi bħal tifel żgħir. Meta tifel żgħir tgħidlu ejja isma' tara ħġej jiġri. L-aħħar darba ġrat li ma' tfal ta' Karl, ma' żgħar tisma' u ġi jiġri. L-istess l-Ispirtu Santu. Imma jekk l-Ispirtu Santu tgħidlu ibqa' hemm, ħajjibqa' hemm. Apparti dan kollu, ma bqajtx iffukat fuq Ġesu ovvjament. Sakemm ġejt u missejt il-qiegħ. Sakemm jien missejt il-qiegħ biex nirreplacja dak li kelli nieqes. Għamilt courses li ma kellix bżonnhom prattikament biex nimla l-ħin. Il-brother Ġeżreġi li ntqajt miegħu kont ngħidlu jekk ma mmurx il-ġim inħossni ħażin. Kien jgħidli imma mhux hekk, kont ngħidlu hekk. Vera, brother? Kont literalment bdejt nipprova nimla dak li jien kelli vojt. Imma dak biss jista' jimlih dak. Għaliex meta jien erġajt sibt lil dak u hemmhekk ħanerġa' nikkwota mill-Iskrittura, meta jien erġajt sibt lil dak lil Kristu fil-ħajja tiegħi, il-ħajja tiegħi reġgħet inbidlet minn hekk għal hekk. Għal xi qed ngħid hekk. Waqt li wkoll f'Mattew nħeġġiġkom immorru f'Mattew 14, 22 u 23. Fejn insibu il-ġrajja ta' Ġesu meta kien qed jimxi fuq l-ilma. Qabel ma Ġesu beda miexi fuq l-ilma, kellu imur għat-talb. Id-disċipli kienu nofs f'nofs tempesta kbira. Dak kont jien. Meta ma kellix lil Kristu f'ħajti, dawk l-10 snin ma kellix lil Ġesu Kristu f'ħajti, dak kienu l-10 snin fejn jiena kelli tempesta waħda wara l-oħra, waħda wara l-oħra, waħda wara l-oħra. Sakemm fl-aħħar il-mulej kif ngħidu ċempilni. Reġa', mhux ċempilli, ċempilni, eżżiżni. Li għamilt mill-inqas kważi 5 sigħat arkubtejja nibki. Eżżiżni.
Litteralment eżiżni. Għaliex meta Alla jimmarkak, ħadd u xejn, l-ebda trubjulanza, l-ebda demonju ma jista' jiġibtek. Meta Alla jimmarkak, u llum il-mulej qed jistieden lil kull wieħed u waħda minna għaliex aħna l-koll imsejħin. Aħna l-koll imsejħin u kulħadd għandu il-pjan ta' Alla lest għalih. U l-pjan ta' Alla twettqu jekk inti tiftaħ qalbek għal Kristu, tibni fuq il-blata, tniżżel l-ruq tiegħek fil-blata u hemmhekk tibda tikber bil-mod. Għalhekk Alla jgħidilna ejjew fix-xirka, ejjew ix-xirku, ejjew intaqgħu mal-aħwa, mhux ġast għax tittintaqa' mal-aħwa, għax hemmhekk nixkatlaw lil xulxin. Inti għandek bżonn għajnuna, ġejt jien entek. Jien għandi bżonn għajnuna, ġejt xi ħadd għeni. Dik hija x-xirka u dik li Alla jkun irid minna li nagħmlu li nixxirku flimkien, li nkunu ġisem wieħed. Minn dan jarfukom għalinna Ġesu mill-imħabba li hemm bejnietkom. Jien kif nista' inħobb u ngħid inħobb lil Alla u mbagħad nobgħod il-ħija. Kif nista'? Iva dak iż-żmien dawk 13 snin li għamilt jien, iva ma kien jinteressani minn xejn. Sakemm fl-aħħar niftakar kont intqajt ma' Ġeżrit, kien bat li poster ta' li kien se jsir laqgħa ta' tifħir u jien kont batlu poster, għadni niftakar brader, kont batlu poster tal-CD launching tal-festa. Iva, kont batlu, għax, eżatt, kont, vera Karmenu. Qed nsemmi daw in-nies għax iliex daw in-nies l-ewwel nett ma' Ġeżrit aħna kważi konna nkunu flimkien anke meta konna tnejn fid-dinja. Ma' Karmenu jafni l-iskola, kbirna flimkien ukoll, għalhekk qed insemmi daw it-tnejn min-nies ta'. Imma kont batlu poster biex nistiednu l-gażin. Issa l-gażin konna nkunu flimkien, però jien ma kontx naf li Ġeżrit kien inbidel daqshekk. Pero Ġeżrit kien jgħidli inti għandek xi ħaġa differenti mill-grupp. Kien jgħidli hemm xi ħaġa differenti fik. Dik xi ħaġa differenti llum taf x'inhi. Prattikament għaddew dawk l-10 snin u waslet dik il-ġurnata fejn ħassejt fl-ispirtu tiegħi jiena ir-River of Love kont naf biha qabel. Tajjeb, jiena kont naf li teżisti River of Love minn 1995 minn meta bdiet prattikament. Ma ftit wara bdiet il-River of Love. Okay, so 2006, ma jien kont naf bil-pastor. Ma jien kont sib li River of Love bdiet minn 95. Okay, mela 2000? Okay, so River of Love bdiet fit-2006. Okay. So, kont naf imma bil-pastor u hekk. U niftakar konna morna il-ġim u l-arrusa tiegħi tila tinħoss immur ir-River of Love. U dik qalt li mur. Għattila tila mela ħani l-istin għamlu tila mela il-workout namluħ fil-ħodu, ħalli flaxija nkun nistamur il-River of Love, u kien l-Erbgħa. Pero 15 qabel kont intqajt ma' Ġeżrit u beda jkellimni Ġeżrit fuq il-mulej. U beda jkellimni fuq il-mulej u jimdejt nirrispondih il-mod kif jiena naf. Tajjeb? U niftakar kon qegħdin ħdejja id-dar u kien hemm mara. U dil-mara qatt ma rajta jien f'ħajti, qatt ma rajta.
U ġiet fuqi, għalt li isma' sowa qed jgħidlek. Okay. U mort id-dar u bdejt nixtar dak li ġeżrit bdejna nitkellmu fl-imkien. U rġajna ntqajna ġurnata oħra. U dil-mara reġgħet kienet qedem. Issa din qatt ma rajta f'omri jien. U laqqas issa fil-mument fejn noqgħod fejn noqgħod qatt ma rajta. Reġgħet ġiet qalt li mhux tiġatlek l-aħħar darba sowet jgħidlek. Jiġifieri mara kienet fil-bidu. Mara oħra biex il-mulej tani esperjenza tiegħu. Mara oħra biex jiena ġejt lura leħ. Ir-ristawrazzjoni. Alla huwa Alla li jirristawra. Alla huwa Alla li jirristawra. U jiena meta ġejt hawnhekk niftakar mort id-dar insilt u qalt li fejn sejjer? Għedtilha ħammur kafe ma' ġeżrit. Ma raħat kafe. Le, ma dak il-ħin gdibt. U mbagħad qalt li għamilt li hekk. And knowing me, żgur ma kont sejra l-kafe dak il-ħin fil-għaxija. U tlajt niftakar konti la fuq u fuq jien għaw il-post tiegħi qiegħed fuq il-mami. U għandi l-istess 14 tarġa u fin-nofs kollox combined mal-ewwel inkontru. Fin-nofs għalfejn gdibt, hekk smajt. U konti li ma nisimgħu dak il-leħen isu rat, sottili, imma ishom il-mijiet niżlin. Ġifri żgur mhux ta' bniedem. Għalfejn gdibt, erġa' inżel u wejt il-verità fejn inti sejjer. Inżilt, għattilha ma' għalt li jaw, tisma' tila jiena mhux kafe ser nieħu ta'. Għalt li buffet, eżatt, le mhux hekk għattilha. Għalt li u jiena ma nafx li mhux tajlu kafe, għalt li ma nista' ħin tal-kafe, għalt li issa ħin ta' xi fixkun birra. Fil-għaxija. Għattilha ma, għattilha la kafe u lanqas birra ma ħammur nieħu, għattilha jien sejjer ir-River of Love, għamilt li hekk. Grazzi Ġesu. Mela waħda qalt li iwa mur. U l-oħra qalt li grazzi Ġesu. Indimita ma ħadd ma jaf x'jien x'ġara u x'ma ġarax. Però l-għadu jipprova jtellef. Imma taħt saqajna f'isem Ġesu Kristu. Dak qiegħed taħt saqajna. Meta jien ġejt hawnhekk, ipparkjajt dejn din id-dar hawnhekk faċċata. U prattikament kelli ġlieda ġo fija jekk nidħolx jew le. Li ħafna nies għaddew minna din. Però dak il-ħin niftakar ma nafx hekk hawnx Filip. Ma jidhirlix qed naraħ. Okay. Dak il-ħin li parkajt fuq għamilt ma nafx kemm il-darba nasal sa ħdejn il-Gutenberg, hawnhekk ma ġembna, u nerġa' lura. Biex immur għall-karozza biex nitlaq lem. U l-mulej għatlu, mulej, kif kont naf? Mulej, jekk inti trini nidħol, ippermetti xi ħaġa. Ma ddewx nofs sekonda, il-leġġun niżel ta' karozzi minn hemm fuq biex ma nerġax naqsam. Leġġun, fil-vera sens tal-kelma, qatt ma rajt karozzi niżlin minn naħa ta' ħalaxa jew minn naħa tal-airport għal isfel biex jien ma nerġax naqsam. U x'in wasalt fil-parapett, isu xi ħadd qabadni miċ-ċintorin u buttani l-ġewwa.
U kif eżatt dħalt fil-koxxa tal-bib, sadattant hawnhekk intom dejtu għaddejjin bil-worship. Kif għaddejt eżatt fil-koxxa ta' dak il-bib, għadni niftakara sal-lum. Dan kien f'Settembru. Kif għaddejt minn dik il-koxxa, ħassejt letteralment isu ilma tax-xema nieżel fuq Jekk li nemmen li huwa d-demm ta' Ġesu Kristu. Żgur. U isu xi ħadd jiġri minn nofs il-kurutur bħal xi tifel ilu ma jarak. Ħafna. Għannaqni miegħu. U smajtu għal darb'oħra, Welcome home, son. Grazzi malaj Ġesu, il-glorja kollha tiegħek malaj. Kif wasalt hemmhekk kien hemm għalhekk qed saqsejt għal Filip, kien hemm Filip u kien hemm persuna oħra qiegħda fil-welcome desk. U qalu li kif ġejt, kif smajt b'hawnhekk? Smajt fuq it-televiġun qedtilhom le. Qedtilhom ma nafx kif wasaltaw. Somma ħadu li ismi u msomma u tajthom id-dettalji u tani ktieb tal-weda ta' Ġesu Kristu. Palma jagħmlu meta kull persuna li tiġi ġdida hawnhekk jgħaddulu ktieb tal-weda ta' Ġesu Kristu. U niftakar kont qiegħed l-aħħar sit minn hemmhekk, l-aħħar sit, l-aħħar wieħed. U Brother Dominic kienet ikanta Here I am to worship. U dak il-ħin ħassejtni li għandi ninżel, letteralment ninżel, imma mhux ninżel normali, ninstabat għall-kubtejja. Għax il-preżenza tal-Alla kienet tanġibli hawn ġew. Ma stajtx laqqas bil-qiegħda ma stajt noqgħod, kelli ninżel bil-fors għall-kubtejja. U vera stħajt dikinhar, illa għaliex hemm wara kelli nispiċċa nixxut tal-art bit-tissues, illa għaliex daqshekk għadira daqshekk mal-art dmuħ ma waqafx. U waqt li kien għaddejja dik id-diska Here I am to worship, il-mulej beda jurini film ta' dak il-ħmieġ kollu li jien għaddejt minnu. U l-lum ġi fit-tmiemu. U l-lum ġi fit-tmiem tiegħu li dak il-ħmieġ ħadtu jien. Hemm. Is-sodda tal-patt. Dik hekk niddeskrivih is-salib, is-sodda tal-patt. Id-dnub tiegħek li forsi inti qed tarani bħalissa ħalsu hemm. Għalhekk Ġesu kull fejn kien jintaqa', ma' min kien jintaqa', ma' min kien ikellem, dejjem kien jgħidu l-ewwel dnubitek maħfura. Il għaliex id-dnubiet ħadhom fuqu u sar saħta. Iżajja jgħidilna li lanqas biss kien jintaraf. Biswat sibna il-fejqan tagħna u dak li l-mulej irrevelali hemm wara waqt dik id-diska. Niftakar tal-pastor għaliex din hija l-għaqda kollha. Tajjeb, tal-pastor u dikinhar min jaf jgħidli fuq xiex tkellem. Għax dak li kien fil-bidu jerġa' jkun fl-aħħar. Dak li l-mulej beda fil-bidu jerġa' jagħmlu għall-aħħar. U meta qed nitkellem mal-pastor u qed ngħidlu li kien l-ewwel inkontru ta' 13-il sena ma kont naf xejn.
ma kont naf xejn. Literalment ta' 13 sena x'tista' tippretendi immur id-disko mela mur il-knisja nitlob. Imma meta Alla jimmarkak, meta Alla jgħażlek, inti tkun tiegħu u hu ikun tiegħek. Għalhekk il-patt li għamel bejnu u bejn ibnu ma jitkisser qatt. U l-patt sar fuq is-sodda bil-marka tal-imsiemer. Għax mhux l-imsiemer li żammewh fuq dak is-salib, imma kienet l-imħabba għalija u għal kull wieħed u waħda minna, inkluż lilek li qed tarana live. L-imħabba ta' Alla li m'hemmx limitu. L-imħabba ta' Alla li huwa l-Ispirtu ta' Alla innifsu. L-Ispirtu Santu huwa l-imħabba bejn Alla l-Missier u Alla l-Iben. Li jaqgħad kollox. Esperjenza oħra wara li bdejt nimxi mal-mulej anka nirringrazzja Alla li jiena minix membru f'din il-Knisja imma jiena iben. Jiena iben u dik, grazzi Ġesu, u jiena dik li naħseb li kont qed infittex f'ħajti li nkun iben mhux ġast membru ġejt insaħħan is-siġġu spiċċa is-service, spiċċa l-meeting u that's it. Tasal il-ġimgħa d-dieħla, imma sakemm tasal il-ġimgħa d-dieħla, skużawni, sakemm tasal il-ġimgħa d-dieħla nagħmel l-rrid. Immur fejn irrid, nitkellem bla doċċ. Jekk ikolli chances noħodhom. Alla mhuwiex Alla tal-kompromess. Mhuwiex Alla tal-kompromess. Ġesu Kristu m'għamilx kompromess biex tela fuq dak. Ma kienx hemm kompromess. Ħanagħlaq illum għaliex ma rridx induwimkom ħafna. Brother Dominic. Ħanagħlaq b'din il-parabola fejn anzi qabel ma nmur għall-parabola fi Ġwanni kapitlu 14 vers 6 jgħidilna xi ħaġa hekk. Ġesu wieġeb qiegħda isfel jiena t-triq, il-verità u l-ħajja. Jiena it-triq. Ġesu jindika lilu nnifsu bħala l-bieb. I am the gate. I am the gate. Li tidħol u toħroġ u ssib is-serħan għal-ruħek. Għalik innifsek. Jiena rajt tajjeb jgħidilna Ġesu. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jien narafhom u huma jimxu warajja. Fi Ġwanni 10:7-9 jgħidilna hekk. Tassew ngħidilkom jiena il-bieb tan-naċ. Dawk li ġew qabli u maħallelin u briganti imma n-naċ ma semawhomx. Jiena l-bieb u min jidħol minni din hija weda, min jidħol minni isalva. U jidħol u joħroġ u jsib fejn jira. Il-verità jiddikjara fi Ġwanni kapitlu 8 versi 31 u 32 jgħidilna għalhekk Ġesu qal lil-Lut li kienu jemmnu fih jekk tibqgħu fil-kelma tiegħi u tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu il-verità u l-verità teħilsek. Mela hemm
way biex tidħol. Hemm bieb biex tidħol, ħadd ma jidħol mit-tieqa u lanqas mill-ventilatur żgur li le. Tajjeb, kulħadd jidħol mill-bieb, mela l-bieb huwa wieħed Ġesu Kristu. Dak biss, m'hemmx side streets, m'hemmx jekk jiena rrid ngħid xi ħaġa lill-missier spiritwali tiegħi ħammur ngħidha lilu, mhux ħammur ngħidha lil Mari pereżempju għax irrid ngħid xi ħaġa lilu. Ħammur ngħidha lilu għax naf li jiena konfidenti li nista' niftaħ mal-missier spiritwali tiegħi għax jiena iben. Għax jiena iben ġo din id-dar minix just membru. Il-verità teħilsek. Ġesu quddiem Pilatu. Pilatu saqsih x'inhi il-verità. Il-verità qiegħda quddiemek. Il-verità huwa jien. Għax m'hemmx kompromess. M'hemmx kompromess. U l-ħajja fejn għandek ħajja abbondanti, jiena ġejt biex intikom ħajja u ħajja bil-kotra. Ġwanni 10:10. Għalkemm ix-xitan jiġi biex jisraq l-aħwa, però żommu din f'moħħkom. Il-ħajja bil-kotra ma tibdiex minn meta aħna mmorru u nitilqu minn hawn. Il-ħajja bil-kotra l-aħwa tibda minn hawnhekk. U llum tista' tibda il-ħajja bil-kotra għalik, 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 għalik. Tista' tibda din il-ħajja bil-kotra billi tibda timxi wara s-Sit u s-Salvatur li huwa wieħed biss, huwa Ġesu Kristu, il għaliex u biss ċarġa sal-inqas qatra demm fuq dak is-salib, u biss li ħallas kompletament, u biss ħaswat biex jiena u inti inkunu sħaħ, u biss ġie frak biex il-ġisem ta' Kristu, il-ġisem ta' Kristu kollha kemm aħna inkunu sħaħ. ħanalaq dan il-ftit ħin. Grazzi Missier Qatis. Nirringrazzjak Mulej. Nirringrazzjak Ġesu ta' dak kollu Mulej li inti qed tagħmel Mulej. Għattilkom li kelli 10 snin il-bot mill-Mulej u din il-parabola spikkat, il-parabola tal-liben il-ħali, il-għaliex jiena kont dak liben li tlaqt lill-missier. Pero ħafna drabi inħarsu lejn dak liben li telaq minn dar missieru. Ma nħarsux nistgħu wkoll nkunu u jiena kont ukoll. Dak liben li bqajt sakemm bqajt f'dar missieri, f'dar fejn il-Mulej kien poġġini fil-bidu biex jibda jippreparani. Illa li xin nemmen li hawnhekk huwa dar, din hija dari, hawnhekk jiena mħawwel. Dan huwa l-post li jridni l-Mulej fih. Imma dak iż-żmien tal-bidu kien żmien fejn il-Mulej beda juża dak iż-żmien biex jippreparani għallum. Għallum. Ħafna drabi inħarsu lejn it-tifel iż-żgħir u ngħidu għax telaq, għax ma riberbaq kollox li mind you, meta f'dawk l-10 snin għamiltu. Imma ħafna drabi kont niżżabel, letteralment kont niżżabel sal-4:30 ta' filgħodu barra. Dan Lawrence li taraw hawnhekk jolli jdeħu jfaħħar il-Mulej. Dak Lawrence l-antik imma Lawrence il-ġdid mhux hekk. Lawrence il-ġdid, il-Mulej għamel ristawrazzjoni kbira. Grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu.
ħanqum u mmur għand missieri meta iħħajjajt jali l-Ispirtu tal-Alla dak il-vers 16, ħanqum u mmur għand missieri. Saqsejt l-mulej, għetlu, xie tittajt li bija mulej din il-kelma? Xinti jett indikali? U dawwar id-direzzjoni tijak. Jekk inti l-lum tkun salvata, mux biss titlob maħfra u tibqa fejn int, x'inkella ħatamel kompromess. Inkella ħatibqa id-dur bħal dak il-hamster, dejjem idur. Nitlob maħfra u nerġa' naqa', nitlob maħfra u nerġa'. Illum il-mulej qed jagħtik grazzja li irid isalvak verament. Jekk hawn xi ħadd illum anke l-ewwel darba hawnhekk ġetin il-Knisja jew inti li tarana live, kulħadd ibaxxi rasu. Jekk inti llum tittamel deċiżjoni li verament iddawwar id-direzzjoni tiegħek mingħajr kompromess, il-mulej qed jistiednek. Is-salvazzjoni hija biss ftit il-bogħod kemm titlob maħfra lil mulej minn qalbek u taċċettah bħala s-Sid u s-Salvatur tiegħek u tistiednu jiġi f'ħajtek u tibda timxi miegħu. Għalhekk jekk inti lesta tagħmel dan, ejja ngħidu din it-talba flimkien. Daw kollha qed isegwuna permezz tal-YouTube u tal-Facebook. Mela jmissier Qaddis, aħna niġu quddiemek quddiem it-tron tal-grazzja tiegħek fejn kontinwament hemm id-demm ta' Ġesu Kristu ibaqbaq u jgħajjad ħniena u maħfra. Aħna ġejna mixtrija b'demm u bi prezz soli. Mela jmissier Qaddis, nitolbok taħfrilna. Aħfirli missier ta' kemm żammejt il-bogħod minnek, ta' kemm għamilt dak li rid jien u mhux dak li rid int, għalkemm minn fommi għedlek ikun li trid int. Speċjalment meta ngħidu dik it-talba li għallimtna inti stess. Aħfrinna Mulej. Mulej nitolbok biex inti taħsel il-kull persuna bid-demm ta' Ġesu Kristu f'dal-moment. Il-għaliex fejn hemm id-demm l-għadu ma jistax jersaq. Kun inti s-Sid u s-Salvatur. Sid għax nagħmel dak li tgħidli int. U Salvatur għax inti biss salvajtni. Għalhekk Mulej nitolbok biex tagħmilna fjamma nar, tammidna fl-Ispirtu Santu missier. Inti għattinna li inti ħatiġi biex tqabbad in-nar u kemm tixtieq
li dan nar jaqbad. Għamel mulej Ġessu li jaqbad fina l-ewwel biex meta mmorru hemm barra mulej. Meta nkunu hemm barra fuq il-post tax-xogħol fil-ħwienet, id-djar fid-djar tagħna mulej fejn għad hemm nies li mihomx tiegħek kompletament. Inkunu verament dik il-fjamma nar li nkunu nistgħu nwasslu lilek mhux biss bil-paroli imma bil-emil tagħna mulej. Grazzi Ġessu. Imlina mulej Ġessu bl-Ispiritu Santu. Grazzi mulej. Amen. Halleluja. Thank you Jesus. Grazzi mulej Ġessu. Daw kollha li tiseguna fuq YouTube u fuq Facebook, nirringrazzjawkom lil